nirringrazzjawkom tal-istennija. Nikkonċedu li l-kampanja Iva rebħet dan il-referendum. Nirrikonoxxu imma li eluf ta' Maltin u Għawċin ħarġu jivvutaw. Din it-tema ovvjament tibqa' waħda kontroversjali, aħna nirrispettaw il-verdett, ma naħsbux il-problema tispiċċa minn hawn, naħsbu li għada filgħodu Malta għandha realtà differenti, it-temi ambjentali huma importanti, il-ħarsin tal-safar jibqgħu importanti, imma jibqa' l-fatt li l-verdett tal-poplu huwa dak li hu. Aħna provajna minn kollox, kellna kontrina mhux biss kultura, iżda kellna wkoll palma tafu intom il-fatt li ma kellna ħadd fuq in-naħa tagħna. Ħlief il-poplu. Dak li jivvota, nerġa' ngħid nirrispettaw il-verdett, jiena qiegħed hawnhekk flimkien ma' ovvjament l-esponenti li taw wiċċhom għal din kampanja u naħseb jiena jekk hemm xi mistoqsijiet u nħalli wkoll f'idejhom biex jitkellmu.